Żvilupp kruċjali fil-każ tal-omiċidju ta' Mario Farrugia kif fl-aħħar 24 siegħa l-Pulizija wettqu diversi raids li fihom arrestaw 4 persuni fosthom raġel Libjan. Bl-investigaturi qed jibdew jaslu sabiex jistabilixxu x'kien il-mottiv veru wara dan il-qtil. Dawn l-4 persuni qed jinżammu arrestati mill-Pulizija li qed tikkunsidrhom bħala suspettati li għandhom sehem fl-omiċidju ta' Farrugia illi kien instab mejjed fil-bagol tat-taxi tiegħu. L-arresti saru l-4 filgħaxija meta diversi uffiċjali ċirkondaw 3 postijiet differenti. Fi stqarrija uffiċjali maħruġa mid-depow, il-Pulizija kkonfermaw li minn residenza f'Ħattart ġie arrestat raġel. 2 persuni oħra ġew arrestati minn residenza fl-Imsida u mara ġiet arrestata minn residenza fil-Mosta. Dan apparti li ġew elevati diversi oġġetti li jistgħu jkomplu jgħinu lill-investigaturi kif ukoll evidenza importanti. L-arresti twettqu f'operazzjoni mmexxija mill-Pulizija tad-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali flimkien ma' uffiċjali tad-Distrett ta' San Ġiljan u tal-Forensika. L-4 persuni qed jinżammu arrestati fil-lock-up tal-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija fil-Furjana fejn qed jiġu interrogati b'rabta mal-qtil ta' Farrugia illi l-ġimgħa l-oħra kien instab bla ħajja fil-bagol tal-vettura tiegħu li kienet ipparkjata fil-wied ta' ħal-qormi. Fuq il-katavru kien hemm aktar minn 40 daqqa ta' sikkina b'daqqiet fatali f'sidru. Farrugia kien ilu 9 ijiem rappurtat nieqes. Il-katavru ta' Mario Farrugia kien instab fi stat qawwi ta' dekompożizzjoni u fil-fatt kellhom ikunu testijiet ta' DNA li jikkonfermaw l-identità tiegħu. Dwar dan l-omiċidju għaddejja wkoll inkjesta maġisterjali.